L-iktar żidiet reċenti tal-prezz tal-ħobs u ta' 5 ċenteżmi fil-prezz tal-petrol u d-diesel kielu għal kollox iż-żieda ta' €75 ċenteżmu tal-oli tal-ħajja li ngħatat fl-aħħar budget. Sostna dan Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, b'reazzjoni għaż-żidiet fil-prezz tal-petrol u diesel u qal li s-sitwazzjoni qed toħloq inġustizzja mal-ħaddiema li jsofru iż-żidiet fil-prezzijiet fl-immedjat biex imbagħad ikollhom jistennew sena biex forsi jagħmlu tajjeb għaż-żidiet li jkunu ħarġu. Ma jistax ikun li il-prezzijiet jistgħu jiċċaqalqu għax is-suq huwa liberu any time of the day, any day of the year, imma mbagħad biex il-ħaddiem jieħu dak li ħaqqu irid jistenna sena jekk mhux iżjed wara. U rrefera wkoll l-appell li għamel il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius sabiex l-MCSD jiltaqa' biex jiġu diskussi dawn iż-żidiet. Josef Vella qal li l-MCSD se jiltaqa' tnejn iżda fuq l-aġenda hemm il-budget. Madankollu l-kap eżekuttiv tal-UHM qal li l-Union se tkun qed tqajjem din il-kwistjoni waqt il-laqgħa. Bejnejna informat jiena qatt ma m'hemmx din it-tema fuq l-aġenda, ma l-aġenda tal-MCSD għadha hija fuq il-budget, però ovvjament bħala partijiet soċjali għandna dritt li npoġġuha aħna fuq l-aġenda tal-MCSD biex tiġi diskussa. Josef Vella qal li kull trade union li għandha ħaddiema bħala membri għandha tqajjem is-suġġett tal-għoli tal-prezzijiet li qed jafsu fuq il-livell tal-għajxin tal-istess ħaddiema. Il-trade unions tal-ħaddiema għandhom membri tagħhom, familji għandhom membri tagħhom u xi ħaġa importanti bħal li tolqod lill-ħaddiem u l-familji tiegħu trade unions kollha għandhom ikollhom interess li f'dit tema tiġi diskussa u tiġi indirizzata fl-MCSD. Dwar dawn iż-żidiet tkellem ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fakkar kif dawn jiżdiedu wkoll mas-serq tal-gvern minn fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dak iż-żmien meta l-prezz taż-żejt kien il fuq minn $100 il-barmil illi jitkaża, jiskandalizza ruħu, joħroġ in-nies fit-toroq u jagħmel pandemonju sħiħ. Issa meta il-prezz taż-żejt huwa pratikament nofs ta' dak iż-żmien, intorni $67-70 għal kull barmil ta' żejt, qed naraw dan il-prezzijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li n-nies qed jaraw żidiet fil-prezzijiet, l-Aġenzija Internazzjonali Standard & Poor's irrevedit l-isfel ir-rata tas-settur bankarju f'Malta. Dan fid-dawl li l-Gvern mhux qed jieħu deċiżjonijiet li hemm bżonn biex jissalvagwardjaw l-impjiegi fis-settur bankarju u tas-servizzi finanzjarji.